Melvin Teuma, il-middleman involut fl-assassinju tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia kellu laqa f'Kastilja f'Novembru tal-2017, tliet ġimgħat biss wara li twettaq id-delitt. Din kienet it-tieni żjara f'Kastilja minn Teuma fi żmien 6 xhur meta kien ingħata xogħol fantasma mill-ex Chief of Staff ta' Joseph Muscat, Keith Schembri. Il-ġurnal Times of Malta żvela li Teuma kien iltaqa' mal-assistenta ta' Keith Schembri, Charlene Bianco Farrugia, u l-laqa kienet organizzata minn Jorgen Fenech, ħabib kbir ta' Keith Schembri li bħalissa jinsab jiffaċċja akkużi ta' kompliċità fil-qtil ta' Caruana Galizia. Skont it-Times, Melvin Teuma mmar fl-uffiċċju tal-Prim Ministru biex ikellem li Chief of Staff dwar kwistjoni ta' xogħlijiet fit-triq quddiem ir-residenza tiegħu fiż-Żurrieq. Teuma li ngħata maħfra presidenzjali biex jikxef kollox ma semma xejn fix-xhieda tiegħu dwar din il-laqgħa f'Kastilja. Dan kien fl-istess żmien meta Keith Schembri kien allegatament jgħaddi informazzjoni lil Jorgen Fenech dwar l-investigazzjonijiet, b'mod partikolari dwar ir-rejd li saret fil-Marsa u li waslet għall-arrest ta' Lahwa De Giorgio u Vincent Muscat. Skont l-investigaturi, il-pagamenti l-kumpanija 17 Black ta' Jorgen Fenech kellha tgħaddi l-kumpanija fil-Panama Tilgate ta' Keith Schembri setgħu kienu mottiv wara l-assassinju. Din il-laqgħa tiżdied ma' kuntatti oħrajn li Teuma kellu ma' persuni f'Kastilja, fosthom Kenneth Camilleri li kien security ma' l-ex Prim Ministru Joseph Muscat. Il-ġimgħa li għaddiet Camilleri ammetta li kien iltaqa' ma' Melvin Teuma iżda qal li Keith Schembri ma kienx jaf b'din il-laqgħa. Dan jikkontrasta ma' recordings ta' Melvin Teuma fejn Jorgen Fenech kien qal li kien Keith Schembri li bagħat lil Kenneth Camilleri biex jitkellem ma' Teuma. F'recording ieħor Jorgen Fenech instema' jgħid li Keith Schembri inħakem minn paniku meta sar jaf li Vince Muscat, magħruf bħala l-Koħħu, kien qed jitlob maħfra presidenzjali biex jikxef ir-rwol ta' Melvin Teuma fl-assassinju. Vince Muscat, flimkien ma' Lahwa De Giorgio, jinsab akkużat li splodew il-bomba li qatlet lil Daphne Caruana Galizia. It-talba tiegħu għal maħfra presidenzjali kienet miċħuda fuq rakkomandazzjoni tal-Pulizija f'April ta' l-2018.